Il-pulizija arrestaw 60 immigrant fil-biċċa l-kbira tagħhom Sudaniżi wara li tard il-ħadd filgħaxija qalu l-inkwiet fiċ-ċentru miftuħ f'Ħalfar. L-immigranti rvellaw għal ħabta tal-10 tal-ħadd filgħaxija meta immigrant li kien fis-sakra ma tħallix jidħol fiċ-ċentru miftuħ mill-uffiċjali tas-sigurtà. L-immigrant flok mobda l-ordnijiet qajat lil sħabu li reġixxew billi nċitaw madwar 300 immigrant li qajmu argument quddiem iċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Ħaddiem tal-Aġenzija l-ħarsien ta' persuni li jfittxu l-ażil l-Awas qal li dan kien l-istess grupp li ħoloq inkwiet li fl-aħħar ġimgħat fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalsafi. Qal li kollox der li kien pjanat u tenna li skont ir-regolamenti taċ-ċentru ħadd minnhom ma jista' jitħalla jidħol f'dak l-istat. Irrakkonta kif l-immigranti bdew jitfu l-ġebel lejn il-ħaddiema. Hawnhekk l-uffiċjali tal-Awas li jieħdu ħsieb iċ-ċentru li jilqa' fih mal-1300 immigrant sejħu lis-soldati u lill-pulizija biex jikkontrollaw l-immigranti u jżommuhom milli jkomplu jkissru. Malli waslu fuq il-post il-pulizija sabu grupp kbir ta' immigranti protestaw fuq ġewwa u barra tal-kumpless. Sorsi fuq il-post qalu l-One News li l-immigranti ma ċċettawx id-deċiżjoni bil-kelma tajba u bdew jissuttaw xi ġebel fil-konfront tal-pulizija u l-karozzi tagħhom. Dan bil-konsegwenza li uffiċjal tal-Awas weġġa' ħafif. Fl-istess waqt numru kbir ta' immigranti deru jidħlu fil-kmamar taċ-ċentru jaqilbu affarijiet bħal siġġijiet u jaħarqu dak kollu li ġie għal idejhom. L-immigranti taw in-nar ukoll 5 karozzi tal-uffiċjali ta' detenzjoni, membri tal-Awas u karozza privata u ħarqu wkoll żewġ kmamar fiċ-ċentru miftuħ. Matul il-jum il-pulizija levat bosta filmati minn kameras tas-sigurtà li permezz tagħhom identifikaw l-imħuħ li mexxew dan l-istorbju u ħeġġew lil ħaddieħor biex jipparteċipaw f'dan l-irvell. Kien għal-ħabta tal-11 ta' filgħodu li l-pulizija daħlu fiċ-ċentru miftuħ u arrestaw lill-immigranti. Fil-post saret ukoll tfittxija għal xi affarijiet perikolużi li setgħu ntużaw f'dan l-irvell. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li numru kbir ta' immigranti li jgħixu f'dan iċ-ċentru ma ħadux sehem f'din l-istorja. Sostna li qed jarralu min jaħseb li jista' jiġi Malta u jagħmel li jrid u saħaq li l-liġi edem għal kulħadd u trid tiġi rispettata. Meta wieħed jaqbes il-limitu hemm il-liġi. U ħankunu qegħdin nieħdu dawk l-azzjonijiet kollha neċessarji u mhux se nittolleraw lil min ixewwex l-immigranti. U jista' jkun hemm nies lokali u barranin illi qegħdin ixewwxu l-immigranti. U ħankunu qegħdin naraw illi dawk l-immigranti illi qabżu l-limitu nidentifikawhom u jittieħdu il-passi kontra tagħhom. Pajjiżna naċċettaw persuni li jkunu fil-periklu qegħdin immorru anka oltre minn dak li r-responsabilità tagħna imma l-liġi qiegħda hemmhekk mhux għal Maltin biss, qiegħda hemmhekk għal barranin u għal kulħadd li naċċettaw ġewwa pajjiżna. Il-ħaddiema tal-Awas marru jagħmlu protesta quddiem Kastilja biex jitolbu aktar protezzjoni fuq il-post tax-xogħol fid-dawl tal-irvell fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Huma qalu li l-klima kienet ilha tisħon minn filgħodu fiċ-ċentru fejn xi immigranti kienu aggressivi. Il-ħaddiema qalu li qed iħossuhom medda mill-immigranti u jinsabu rrabjati minħabba li għaqdiet mhux governattivi qed jagħtu r-riħ lill-immigranti. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali taħar lil ħaddiema tal-Awas u lill-forzi tal-ordni għax-xogħol tagħhom filwaqt li esprima solidarjetà ma' dawk li sofrew danni materjali jew fiżiċi. Il-Ministru ltaqa' ma' rappreżentanti tal-ħaddiema u ġie miftiem li tlieta ssir laqgħa bejn il-General Workers Union, l-Amministrazzjoni tal-Awas u l-Ministeru biex ikunu diskuss aktar dettalji speċifiċi. Il-Ministru preċiża li fl-aħħar sentej saru diversi laqgħat ma' rappreżentanti tal-ħaddiema li anki waslu għal ftehim kollettiv ġdid u għal investiment f'aktar riżorsi umani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.